Il-Kummissjoni għall-Films ħabbret li d-dinożawri li kienu parti mill-film Jurassic World Dominion li nġibet riċentament f'pajjiżna u beda jintwera fis-swali taċ-ċinema minn Ġunju li għadda se jibdew iservu ta' attrazzjoni kemm għal min jgħix f'Malta kif ukoll għat-turisti. In-nies b'hekk se jkunu jistgħu jgawdu l-esperjenza ta' Jurassic World mhux biss fiċ-ċinema imma anke fil-lokalitajiet fejn inġibed dan il-film, jiġifieri fil-Belt Valletta, il-Birgu u l-Mellieħa. Dawn id-dinożawri se jkunu għal-wiri fil-postijiet imsemmija sal-aħħar tas-sajf. B'kollox madwar 1000 persuna Maltija u barranija ħadmu fuq dan il-film li fih Malta ġiet ippreżentata bħala Malta u mhux bħala xi pajjiż ieħor. Dawn id-dettalji tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u mill-Kummissarju għall-Films Johan Grech. Il-Kummissarju għall-Films irrimarka li l-Kummissjoni se tkompli taħdem biex tasal għal mira ewlenija li f'Malta jkollna industrija tal-films li tkun ta' klassi dinjija u ta' opportunitajiet għal kulħadd. Fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qed inniedu aktar inizjattivi biex inkomplu nattiraw aktar turisti lejn locations tal-films f'pajjiżna. U llum nistieden lil Maltin u Lawċin biex iżuru dawn il-locations u jieħdu ritratti. Li ġanwa reklam kbir għal pajjiżna. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo saħaq li dawn l-attrazzjonijiet se jservu ta' pjattaforma biex Malta tkompli tkun ta' destinazzjoni attrajenti fid-dinja taċ-ċinema u tat-turiżmu.